Il-lejla tajba mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arbawdex nilqgħukom għax-xandira diretta tal-Lectio Divina għal dan it-tieni ħadd tal-Avvent sena A. Il-Lectio tal-lejla sejra titmexxa mill-Biblista Monsinjur Anton Mizzi. Ejjew għalhekk ninaqdu flimkien ma' dawk preżenti fis-Santwarju, flimkien ukoll u bl-għajnuna tal-kor illi se jakkumpanja il-lejla din iċ-ċelebrazzjoni. Insegwu minn fuq l-screens illi qegħdin taraw l-innu tal-bidu, Marija Bieb l-Avvent. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, grazzja lilkom muslimin għala missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom, nitolbu. Mulej Ġesu ibat l-Ispiritu qaddis tiegħek fuqi, biex bl-umiltà sinċira naraf iċ-ċokon tiegħi. Enni bil-qawwa tiegħek ħalli nintrefa' il fuq aktar lejk. U imqanqal mix-xewqa li narak għaddej f'dan iż-żmien tal-Avvent, ħalli narfek iżjed u naraf li jindejjem hemm għalija. Ibqa' dawwalni bil-kelma tiegħek li għandha l-qawwa li tbiddel il-moħħ u l-qalb tiegħi. U bil-mixja tiegħi lejk mingħajr ma nħares lura,
titnissel aktar f'qalbi l-ħerqa li nifhem dak li tixtieq turini. L-imħabba tal-missier li tagħmel kollox biex issalvani. Amen. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dawk il-jiem, der Ġwanni il-Battista jippriedka fid-deżert tal-Ludija u jgħid: Indmu, għax is-saltna ta' smewiet waslet, għax għalih kien ingħat permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Dan Ġwanni kellu fuqu libsa tax-xar tal-ġemel bi ħżiem tal-ġild madwar qaddu u l-ikel tiegħu kien ġradijiet u għasel selvaġġ u kienet tmurandu Ġerusalem u l-Ludija kollha u l-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan u kienu jitamdu minnu fi xmara Ġordan huma u jistqarru dnubietom. Kif ra bosta mill-Fariżej u mis-Seduċej ġejjin għall-magħmudija tiegħu għalilhom: Ja nisel li fat, min urikom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. Għamlu mela frott xira tal-indiema u taħsbux li tistgħu tgħidu fikom infuskom: għandna b'missier lil Abram. Ngħidilkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem ulied lil Abram. Il-mannara ġa tresqet ma' għerq is-siġra u għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċad u tinxteħed fin-nar. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma għall-indiema, imma min ġej warajja huwa aqwa minni u jien ma jistħoqlix inġor il-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex idderri l-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fil-maħżen, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintafix. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu.
tassadna kollha fil-muslim wal ilna l-bib tal-ħabs dejjem. Israel tal-waqt tara fost irrat ħajwardu fl-art isbih xewqat. Israel tal-waqt tara Nselmilkom il-koll. Kif smajna fil-Vanġelu illi jiċċentra fuq il-figura ta' Ġwanni il-Battista u il-figura tiegħu hija dokumentata ħanejdu hekk fit-tradizzjoni kollha tal-Vanġelu għalkemm Giuseppe Flaviu jippreżenta il-missjoni tal-Battista għall-udjenza ellenista bħalli kieku qisu xi filosofu moralista, però il-Vanġelu jagħtuna kwadru iktar awtentiku rigward l-ambjent u l-persuna tal-Battista. Ġwanni, profeta tad-deżert, illi iħabbar li qorob il-ġudizzju u billi fil-Ġudajiżmu kienet mifruxa l-fema li il-profeti bħal ta' qabel kienu spiċċaw. Allura id-dera ta' Ġwanni il-Battista ġibdet ħafna folol. Din is-silta li qrajna poġġu qudiemna lil Ġwanni il-Battista li permezz tal-predikazzjoni qed iħejji iħabbar il-Messija. U din is-silta għandha paralleli mal-Vanġeli l-oħra. Mattew però bid-differenza tal-Vanġeli l-oħra ma jintroduċix lil Ġwanni il-Battista, il-qarrej għadu qisu ma jafux. Anzi, qisu ħabta u sabta jgħaddi mir-rakkonti tal-infanzja kapitlu 2 u jibda propju kapitlu 3 il-bidu tal-ħajja pubblika. Mark min-naħa l-oħra fil-Vanġelu jibda propju bil-figura bil-predikazzjoni tal-Battista. Luqa jibda il-Vanġelu bit-tħabbira tal-twelid tal-Battista, imbagħad ikompli kapitlu 1 u 2 bejn tħabbira tat-twelid ta' Ġesu, imbagħad ikompli anke biż-żjara u t-twelid tal-Battista u l-kantiku ta' Zakkarija. Ma mbagħad jiġi kapitlu 3 fejn allura jitkellem mill-predikazzjoni tal-Battista, jintroduċih imma diġà nafu bih mill-ewwel kapitlu. Fil-waqt li fil-Vanġelu ta' San Ġwan jitkellem dwar ix-xhieda tal-Ġwanni il-Battista minn kapitlu 1 vers 17 il-qudiem. Imma diġà fl-ewwel parti il-prologu darbtejn jirreferi għal figura tal-Battista. Jekk salluqa sa mill-bidu tar-rakkont tal-infanzja ta' Ġesu, ġifieri fl-ewwel żewġ kapitli juri lil Ġesu bħala superjuri għal Battista. Mattew qisu jagħmel iktar enfasi fuq il-kontinwità bejn Ġwanni u Ġesu milli s-superjorità ta' Ġesu fuq il-prekursur. Qisu għajnejn Mattew iktar qegħdin fuq dawk il-karatteristiċi komuni milli fuq il-kontrast bejnietom. U b'dan il-qbil jew koinċidenzi aktar minn kull Vanġelu ieħor, il-Battista kemm bit-tagħlim u anke bid-destin tiegħu jantiċipa il-kliem
u l-emejjel ta' Ġesu. Hekk f'din is-silta it-tagħlim ta' Ġwanni huwa ippreżentat minn Mattew fi 3 espressjonijiet li aktar tard jiġu ripetuti verbatim, jiġifieri kelma b'kelma minn Ġesu stess. Indmu għax is-salna ta' smawiet waslet. F'kapitlu 4 ta' Mattew Ġesu jirrepeti eżattament din il-frażi. Ja nisa lilli fat min urikom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. F'kapitlu 23 ta' Mattew kważi għandna l-istess. Nisa lilli fat kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. It-tielet waħda, kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar, li Ġesu jerġa' jirrepeti propju fil-kapitlu 7. Mela Mattew juri parallelizmu bejn Ġesu u il-prekursur. Imma anke meta jiddeskrivi l-udjenzi tagħhom kważi l-istess, jiġifieri fil-silta tagħna għandna l-udjenza ta' Ġwanni, fil-kapitlu 4 tissemma l-udjenza ta' Ġesu. U anke meta jiddeskrivi l-mewt ta' Ġwanni l-Battista f'termini reminiscenti ta' Ġesu. Imma Mattew juri wkoll id-differenzi bejnietom kif se naraw anke f'dan li se ngħidu l-qudiem. L-ewwel espressjoni li għandna f'dawk il-jiem Mattew minn kapitlu 2 Ġesu irritorna mill-Eġittu għal kapitlu 3 allura għandna il-Ġwanni l-Battista li jibda l-ministeru u Ġesu jitgħammed biex jibda il-ministeru. Nassubu li Ġesu kellu madwar 30 sena jekk aħna nqablu ma' Luqa. Għaliex Luqa fil-kapitlu minn kapitlu 2 ħallih lil Ġesu ta' 12 sena għal kapitlu 3 illi jgħid Ġesu kellu madwar 30 sena din jgħidha Luqa. U barra minn hekk qiegħed il-Ġwanni l-Battista fil-bidu tal-kapitlu 3 fi kwadru storiku u isemmi dawn id-dettalji storiċi. Fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari li kien imperatur bejn is-sena 14 u 37 u allura Ġwanni jitfaċċa forsi lejn is-sena 28 ikompli jgħid Ponzu Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, prokuratur jew gvernatur bejn is-snin 26-36 u ikompli jgħid Erodi tetrarka tal-Galilea u Hoħ Filippu tetrarka tal-Iturija, l-tnejn kienu ulied Erodi, imbagħad isemmi anke l-uffiċċju tal-Qassis il-Kbir li kien fidejn Anna u Kajfa. Anna bejn is-snin 6 u 15 u ħatnu Kajfa bejn is-snin 18 u 36 li mbagħad dan Kajfa tilef postu minn flimkien ma' Pilatu. Mela għandna dal-kwadru storiku. Der Ġwanni l-Battista jippriedka fid-deżert tal-Ludija. Meta il-biografi jiddeskrivu id-dera tas-suġġett li jkunu qegħdin jittrattaw, jagħmlu dan biss jekk għandhom raġuni tajba għalija. Hekk Mattew u Mark jiddeskrivu lil Ġwanni imma mhux lil Ġesu. Meta isemmu il-post, il-biesu u d-dieta dan qed jissuġġerixxi li hemm għaddej radikali ta' Alla bl-istil tal-ħajja tiegħu illi qiegħed isu jisfida jiċċallinġja l-valuri tas-soċjetà ta' madwaru anke tagħna. Id-deżert tal-Ludija huwa post diżabitat illi jestendi mill-muntanji tal-Ġudea, jiġifieri minn Ġerusalem li qiegħda fit-tramuntana u minn Hebron li qiegħda fin-nofsinhar, illi jestendi sal-xmara Ġordan u sal-Baħar il-Mejjed. U il-post fih ħafna għoljiet u idien, depressjoni rapida biftit preċipipazzjoni u anke veġitazzjoni. U d-dera ta' Ġwanni kienet bħal ħoss bla mistenni tal-leħen ta' Alla. Għax f'dak iż-żmien il-Lut kienu konxi illi l-leħen tal-profeta kien ilu li spiċċa kważi 400 sena ma kien hemm ebda profeta. Għal sekli sħaħ il-profeti kien siket. U imma bi Ġwanni jisu reġa' instema dan il-leħen profetiku jitkellem mill-ġdid, iħabbar l-aħħar żminijiet, iħeġġeġ lin-nies iħejju ruħhom
permezz ta' konverżjoni u fuq kollox juri lil Ġesu bħala Messija li jkun preżenti f'dan l-aħħar żmien. Il-post tad-deżert jissuġġerixxi li l-wedit tal-profeti għal eżodu ġdid dalwaqt iseħħ permezz ta' Ġesu. U s-sinifikat tad-deżert fil-missjoni ta' Ġwanni jidher illi l-erba' Vanġeli jiġġustifikawha mill-Iskrittura. U hemm min jissuspetta li Ġwanni nnifsu għamel użu minn din is-sentenza ta' Iżajja kapitlu 40 vers 13 li qiegħda f'dan it-test tal-Vanġelu biex ifisser is-sens tal-missjoni tiegħu illi fil-Vanġelu ta' San Ġwan toħroġ minn fom il-Battista stess, ħej leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Illut fi żmien Ġwanni kienu jarfu li d-deżert huwa il-post propju mhux biss għal movimenti ta' tiġdid imma anke għal profeti u il-Messiji. Id-deżert għandu tifsira teoloġika fl-istorja ta' Iżrael u għal post fejn Alla jieħu inizjattiva biex jgħallem lill-poplu u jreġġa' lura lill-poplu. Fid-deżert tas Sinaj Alla ta' il-liġi permezz ta' Mosè. Fid-deżert Alla jieħu ħsieb l-Iżrael u lill-qalba jkellem. Għal profeti iż-żmien ta' Iżrael li għamel fid-deżert kien żmien sabiħ il għaliex serva ta' l-erosija ma' Alla bħalli kieku l-ewwel jiem ta' żwieġ, il-bot mill-idolatrija. U t-tieni Iżajja, meta ngħidu t-tieni Iżajja minn kapitlu 40 sa 55 tal-profeta Iżajja, id-deżert kien il-post tal-eġubijiet ta' Alla ikunu murija mill-ġdid. Id-deżert anke kien il-post naturali fejn kienu jaħarbu mis-soċjetà ostili il-profeti, inklużi il-profeta Elija. Id-dera ta' Ġwanni il-Battista fid-deżert kienet mogħtija prominenza fl-ewwel kapitlu ta' Mark għaliex il-kelma deżert fl-ewwel kapitlu jsemmiha kemm il-darba. Id-deżert kien is-sinjal tal-wasla tal-Messija għaliex mid-deżert kemm mistenni li jiġi. U din kienet waħda mir-raġunijiet ewlenin għaliex il-membri tal-komunità ta' Qumran li kienet tgħix qrib il-Baħar il-Mejjed kienu irtiraw fid-deżert biex iwaffqu propju komunità li tħejji għal Messija. Imma id-deżert kien ukoll il-post tal-pseudo-Messiji, jiġifieri Messiji folots. Ġesu wettaq din il-nistennija billi jirtira fid-deżert wara l-magħmudija tiegħu u minn hemm jiġi biex jibda il-missjoni tiegħu. Forsi għal Ġwanni kien il-post li seta' l-aktar jiġbed nies u fejn seta' jagħmel il-magħmudijiet pubbliċi. Mattew ma jgħid xejn dwar l-oriġni tal-Battista, ma jsemmi xejn dwar li kien qarib ta' Ġesu. Luqa però b'differenza minn Mattew isemmi li Ġwanni kien predikatur ludi tal-indiema, ġej minn familja saċerdotali, missieru Zakkarija kien saċerdot, ommu Elizabetta minn nisel Aaron u Mose antenat tal-familja tal-qassisin il-kbar. U jgħid li baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. U possibbli li Ġwanni kellu kuntatt mal-ambjent tal-Esseni f'Qumran, moviment li kien f'oppożizzjoni għal qassisin ta' Ġerusalemm. Dawn l-Esseni kienu ffurmaw komunità ta' persuni ċelebi ħdejn il-Baħar il-Mejjed u raw l-irwol tagħhom filli ħejju għal miġġa tal-Messija u għat-twaqqif tas-saltna futura fid-dawl tal-profezija Iżajja kapitlu 40 li qrajna f'dan it-test. Jekk Ġwanni il-Battista kien f'kuntatt ma' dan il-grupp u seta' ħareġ biex iwissi lill-poplu mill-ġudizzju li kien riesa. Però Ġwanni ma nqatax minn Iżrael bħalma għamlet din il-komunità ta' Qumran, imma jppriedka direttament lin-nies li ġew għandu hemmhekk. Indmu għax is-saltna ta' Smenwiet waslet. Il-Battista jagħmel sejħa għal bidla fil-qalb u fil-ħajja u li wieħed jerġa' lura minn atteġġjament ta' ribelljoni għal ubbidjenza. Indmu din hija tema bażika għal Ġwanni u hija tema bażika wkoll għal Ġesu. Meta jużaw din il-kelma ma jfissruhiex u allura żgur li issemmija jifhmu din il-kelma.
Din il-kelma indmu bil-Grek metanoien tfisser bidla fil-moħħ. Iżda fit-Testament il-ġdid għandha tifsira reliġjuża u etika fil-linja tal-kunċett ta' konverżjoni tal-Antik Testament u Ġudajku li fil-Grek sekulari m'hemmx analoġija u nieqsa mis-sens reliġjuż. Ma tfissirx biss soba ta' midnubiet imma bidla sħiħa fil-ħajja. Fl-Ebrajk għandna l-kelma xuv bit-tifsira biblika li tħalli id-dnub u terġa' lura lejn Alla, li hija tema importanti fil-profeti tal-Antik Testament, hekk Eżekjiel, Ġeremija jgħid reġġani lura u jien nerġa' lura għax int mulej Alla tiegħi. Ħosea erġa' lura Iżrael lejn il-mulej, ħudu kliem magħkom u duru mill-ġdid lejn il-mulej. Din il-konverżjoni timplika ubbidjenza lejn ir-rieda ta' Alla. L-idea tal-indiema bħala ritorn lejn Alla kienet imdaħla sew fil-Ġudajiżmu imma nieqsa fir-reliġjon Griega. Għalhekk għallut l-indiema kienet ċentrali għal fidi u għal relazzjoni ma' Alla. L-indiema hija l-unika kundizzjoni għal maħfra mingħand Alla. Wara l-eżilju, jiġifieri wara s-sena 537, il-Lut kienu jħarsu lejn il-liġi u jiġifieri daru lejn josservaw il-liġi u għat-twettiq tagħha. F'Qumran, dik il-komunità li semmejt fi żmien Ġesu l-Battista fejn il-Baħar il-Mejjed, ir-ritorn u mifhum b'mod simili ma f'termini legalistiċi. Il-bniedem idur lura mid-dnub u jinqata' mill-mitinbin biex josserva l-liġi. Għar-rabbini l-essenza tal-indiema qiegħda fil-bidla fil-moħħ li ġġib bidla fil-ħajja u anke fl-imġiba. Hemm test rabbiniku li juri l-indiema hija fl-ewwel post. Minu bħal Alla għalliem tal-mitinbin biex huma jindmu. Huma staqsew l-erf x'ikun il-kastik tal-midneb u l-erf iwieġeb. Il-mitinbin risqhom ħażin. Huma staqsew lill-profezija u iwieġbet min jagħmel id-dnub ikunu li jmut. Huma staqsew il-liġi u jwieġbet ħalli jagħmel sagrifiċċju. Huma staqsew il-Alla u wieġeb ħalli jindem u jaqla l-maħfra. Mena għallut il-bieb lura lejn Alla u il-bieb tal-indiema. Hija effikaċi imma ma tkunx effikaċi jekk persuna tippremedita id-dnub bil-ħsieb li jindem wara. Imma s-sejħa ta' Ġwanni għall-indiema hija aktar radikali. L-indiema tiegħu tirreferi mhux għal ritorn regolari mid-dnub, imma indiema darba għal dejjem, bħal ritorn mill-ħajja li mgħoddija għal waħda ġdida li l-Ġudajiżmu jassoċja mal-ġentili li jikkonvertu għal Ġudajiżmu. Is-sejħa tiegħu għall-indiema tfakkar mas-sejħat familjari tal-profeti bibliċi. Ġwanni jwissi b'diversi modi lin-nies milli jiddependu fuq il-privileġġi speċjali. Ġesu is-sejħa l-konverżjoni kienet aktar deċiżiva, jitlob il-fidi bħala kundizzjoni u jekk il-profeti kienu jwissu b'ġudizzju fi żmien u il-Battista b'ġudizzju finali, Ġesu ma jesprimix kundanna imma li s-saltna ta' Alla waslet. Is-salta ta' smewiet waslet. Is-salta ta' smewiet hija sostituzzjoni għall-isem ta' Alla. Il-Lut kienu jevitaw milli jsemmu l-isem ta' Alla u allura kienu jgħidu Mattew juża din l-espressjoni is-saltna ta' smewiet. Is-sinottiċi l-oħrajn jużaw is-saltna ta' Alla. Tfisser il-ħakma effettiva ta' Alla fuq il-poplu li fil-milja tagħha tinkludi mhux biss ubbidjenza tal-bniedem lejn il-kelma ta' Alla, imma r-rebħa ta' Alla fuq il-ħażen fiżiku l-aktar il-mewt. Il-proklamazzjoni tal-wasla fil-qrib tas-saltna ta' Alla hi ċentrali fil-messaġġ ta' Ġesu flimkien mal-qawmien, il-bażi u l-oġġett tat-tama nisranija. L-idea tas-saltna ta' Alla hija derivata mid-dera ta' Daniel bil-lejl. Tirrappreżenta s-salvazzjoni finali fil-futur tal-bnedmin kollha permezz tal-azzjoni tas-sovranità ta' Alla billi jġib ġustizzja u paċi fuq l-ard u wkoll fis-sema. Fl-istennija apokalittika ġudajka, is-saltna kellha ssir permezz ta' ġudizzju
li fih il-200 ikunu ikkundannati u jittilfu, stennija li kien jemmen fiha wkoll il-Battista. Fil-ħsieb Kristjan din is-saltla tkun imwafqa f'diversi stadji u tilħaq il-qofol fil-parużija ta' Ġesu. Is-sejħa ta' Ġwanni għall-indiema kienet sejħa biex iduru lejn Alla bil-fedeltà lejn il-patt kif juru il-profeti Ġeremija u anke Iżajja. Partikolarment Iżajja huwa l-profeta tal-aħbarijiet tal-faraġ u l-ħelsien u r-ritorn mill-eżilju. Huwa importanti ħafna għat-Testament il-ġdid qisu il-proto-Vanġelu, għalkemm it-Testament il-ġdid ma jillimitax biss f'sens nazzjonali. U propju minn din il-parti tat-tieni Iżajja għandna din l-ewwel kwotazzjoni mit-tieni Iżajja. Leħen ta' wieħed jaqgħed fid-deżert, ħejju t-triq tal-mulej id-dritta u l-modijiet tiegħu. Dan it-test ikkwotat f'San Mattew fil-forma tas-70 jiġifieri il-verżjoni Griega tal-Antik Testament huwa hija kwotata mill-Vanġeli kollha. U kollha jagħmlu reinterpretazzjoni tat-test b'riferenza issa għal Alla minn Jahwe issa huma referiti għal Ġesu. Oriġinarjament it-test kien jirreferi biex iħejju għal ħelsien mill-eżilju wara r-rebħa ta' Ċiru, is-Sultan tal-Medja u tal-Persja fis-sena 538 qabel Kristu. U għandu l-messaġġ biex iħejji għatt ġdid tal-ħakma tmexxija ta' Alla. Dan it-test ta' Iżajja, leħen ta' wieħed jaqgħed fid-deżert, kien importanti għal komunità ta' Qumran li kienet qis lilha nfisha li qed tagħmel dan. U hawn il-Battista u muri bħala leħen jaqgħed fid-deżert b'sejħa għal poplu kollu ta' Iżrael biex iħejji lilu nnifsu. Il-messaġġ ta' Ġwanni kien jagħmel enfasi fuq il-ġudizzju li dalwaqt ġej qabel ma tista' titwaqqaf is-salta ta' Alla. Ġwanni der bil-libsa tax-xar tal-ġemel bi ħżiem tal-ġild madwar għaddu, il-bies li juri b'mod ċar il-karattru profetiku maqtuħ mill-kumdità tas-soċjetà. F'dak iż-żmien l-iġbla kienu komuni fil-Palestina u l-ħwejjeġ mix-xar tal-ġemel kienu jaqblu mal-istil tan-nomadi fid-deżert, kif anke jgħid il-profeta Zakkarija, il-mantell tax-xar huwa sinjal tal-profeta. U fil-ktieb ta' Slaten jgħid raġel liebes mantar tax-xar u mħażem bi ħżiem tal-ġild maqaddu huma biżżejjed biex jidentifikaw il-profeta Elija u juru kif ukoll il-missjoni ta' penitenza il-bies ta' Ġwanni il-Battista li huwa l-istess bħal ta' Elija. Elija li kien il-profeta li kemm mistenni biex iħabbar il-wasla tal-aħħar żmien jum il-mulej. Għalkemm Mattew ma kienx iqis lil Battista bħala Elija litteralment, imma kien jemmen li Ġwanni wettaq il-profezija ta' Malakija tal-missjoni ta' Elija. Il-Lut kienu fehmu dan it-test ta' Malakija fis-sens litterali u kienu jemmnu li qabel il-Messija kellu jidher Elija. Ġesu ra Elija fi Ġwanni l-Battista u bl-istess il-bies li libes Ġwanni jidentifika lilu nnifsu speċifikament ma' dan il-profeta, anke jekk jiġħad dan li mhux Elija in persona meta kien mistoqsi mela int min int Elija minix għalilhom fil-Vanġelu ta' San Ġwan. L-ilbies ta' Ġwanni jgħid lill-komunità żewġ ħwejjeġ li l-mulej jasal f'mument f'waqtu wara il-profeta imwiegħed fit-tmiem iż-żmien u li Ġwanni kellu jkun il-profeta tad-deżert bħal Elija. Għalkemm profeti veri setgħu jaħdmu fis-soċjetà fi żmien Slaten tajba, fi żminijiet ħżiena profeti foloz kienu jgħixu fil-palazzi u l-messaġġiera veri ta' Alla kienu jgħixu fl-eżilju. Fl-ewwel seklu ħafna Lut kienu jipprattikaw ir-reliġjon bis-serjetà, imma l-istituzzjoni reliġjuża ma kienitx takkomoda profeti bħal Ġwanni li l-mod tal-ħajja tiegħu kien ta' sfida kbira għall-status quo. L-ikel tiegħu kien ġradijiet u għasel selvaġġ, id-dieta kienet ikel selvaġġ li ritwalment kien ikel safi li jinsab fid-deżert. Il-ġradijiet kien wieħed mill-ftit insetti
li kien permess għall-Lut biex jieklu kif jgħid fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 11. Hekk allura Ġwanni kien jimxi fit-triq tal-ġustizzja skont il-liġi. Dan l-ikel kien jagħti jifhem xi assoċjazzjoni ta' Ġwanni mal-komunità tal-Esseni għaliex huma kienu jieklu l-ġradijiet u fl-istennija tal-Missija kienu jużaw it-test ikkwotat leħen ta' wieħed jaqgħed fid-deżert ta' Iżajja. Id-dieta ta' Ġwanni kienet tipprovdi għall-komunità ta' Mattew mudell ta' impenn. Irid juri l-ħajja sempliċi bl-inqas li hu neċessarju. U din kienet l-uniku stil ta' ħajja li Alla sejjaħ lil qaddejja tiegħu, imma Mattew kien jemmen illi Alla sejjaħ xi dixxipli u l-istil ta' ħajja jisfida lid-dixxipli kollha jekk huma ma kinux lesti jwarbu kollox għas-salta. U kienet tmur għandu Ġerusalem u l-Ludija kollha l-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan biex jitamdu minnu fix-xmara Ġordan huma jistqarru dnubietu. Is-sejħa biex iħejji għal miġja tas-saltna kellha respons qawwi u n-nies ta' Ġerusalem u tal-Ludija u madwar il-Ġordan, meta jgħid madwar il-Ġordan qed jifhem mhux biss il-Galilea imma anke fit-Transġordanja. San Mark jgħid li Ġwanni der jammet fid-deżert u jxandar il-Magħmudija tal-Indiem għal maħfra ta' dnubiet. Tidher hawn daqsxejn ta' diffikultà ġeografika, Ġwanni hu simultanjament fid-deżert u jammet fil-Ġordan. Imma din indikazzjoni bl-espressjoni fid-deżert għandha konnotazzjoni teoloġika, jiġifieri funzjoni ta' Ġwanni milli informazzjoni ġeografika dwar il-lokazzjoni tiegħu. Mattew qisu joqgħod iktar attent għal din id-diffikultà ġeografika u qiegħed allura il-predikazzjoni fid-deżert u l-Magħmudija fil-Ġordan. Kienu jitamdu. In-nies kienu jħarsu lejn il-ħelsien mill-oppressjoni tar-Rumani u għal tiġdid u għalhekk kienu lesti li jagħmlu dan ir-ritwal ta' purifikazzjoni Magħmudija bil-Grieg battizzen li tfisser tgħaddas jew todos u forsi b'mod ċerimonjali anke s-sawwaq. Hawn il-Magħmudija hija rit reliġjuż ta' purifikazzjoni jixbaħ il-ħasil tal-qassisin fl-Antik Testament tal-Fariżej u ta' Qumran. Il-ħasil ritwali kien prattikat fil-Palestina bejn is-snin 150 qabel Kristu, 250 sena wara Kristu. Il-Magħmudija ta' Ġwanni setet kienet relatata mal-ħasil ta' purifikazzjoni tal-Esseni f'Qumran. L-Esseni kienu jagħmlu ħasil kuljum bħala simbolu ta' purifikazzjoni bit-tħejjija l-miġja tal-Messija. Iżda r-ritwal ta' purifikazzjoni ta' Ġwanni kien ta' darba u jevoka dak li jgħid Zakkarija dakinhar jiġri tinfetaħ għajn tad-dar ta' David u għan-nies ta' Ġerusalem biex jindafu mill-ħtijiet u mit-tinġis. Din l-għajn u Alla nnifsu li jnaddaf id-dnubiet tal-poplu minn dnubietu kif jgħid Ġeremija. Għax tnejn huma d-dnubiet tal-poplu tiegħi telqu lili għajn ta' ilma ġieri biex ħafru bjar għalihom bjar miksura li ma jżommux ilma. Mela hemm sejħa l-poplu biex jaraf dnubietu u jkun imnaddaf bħala mezz tħejja tagħhom għas-saltna. Il-Magħmudija ta' Ġwanni tikkonferma is-sejħa darba l dejjem ir-ritorn mill-ħajja l-qadima għal waħda ġdida, bħalma l-Ġentili kienu jikkonvertu għal Ġudajiżmu. Il-Lut kienu jilqgħu il-Ġentili fih dan il-patt permezz ta' ħasil ritwali mill-istati mniġġes li kellhom qabel u din kienet tfisser il-bidla radikali li l-Vanġeli jirrapportaw li Ġwanni kien jitlob. Ġwanni mela kien jittratta mal-Lut bħalli kieku kienu ġentili spiritwalment, bsejħa biex iduru lejn Alla bl-istess termini illi huma kienu jemnu li Alla jitlob mill-Ġentili. Però wieħed jinnota d-differenza bejn il-Magħmudija ta' Ġwanni u tal-Proseliti, dawk jiġifieri il-Ġentili illi jersqu lejn il-Ġudajiżmu, billi ta' Ġwanni kellha karattru eskatoloġiku u applikata għall-Lut. Imma dawn id-differenzi ma jneħħux il-probabilità
li dik tal-proseliti kienet modell bażiku li Ġwanni ħaseb li adatta. Kif ra bosta mill-Fariżej u mis-Saduċej ġejjin għall-magħmudija tiegħu, il-Fariżej kienu wieħed mill-gruppi mhux saċerdotali li kienu jimxu fuq il-liġi miktuba u orali fl-irqaqat. Kienu jfittxu li jkunu nies ġusti li jirtu s-saltna taħt il-Messija Davidiku. L-iskribi li kienu esperti fil-liġi kienu fil-parti l-kbira tagħhom jappartjenu għal dan il-grupp. Kienet il-ħerqa tagħhom għas-saltna u għall-oppożizzjoni tal-ħakma barranija li għamlithom popolari fost in-nies. Is-Saduċej kienu konnessi mas-saċerdoċju ta' Sadok. Kien il-grupp saċerdotali aristokratiku l-aktar onja iċċentrati f'Ġerusalem, kellhom influenza kbira fuq livell soċjali, kienu jaċċettaw l-iskrittura l-ewwel 5 kotba tal-Antik u jimxu biss fuq il-liġi miktuba u jwarbu t-tradizzjonijiet orali. Kienu jopponu t-talim li ma jaqbilx mal-Pentatewku bħalma kien il-qawmien mill-imwiet u l-ħidma tagħhom kienet immexxija mill-liġi sacerdotali ikkonċernati iktar mir-ritwali tat-Tempju u mis-sagrifiċċji f'Ġerusalem. Għalkemm dawn iż-żewġ gruppi, ġifieri s-Saduċej u l-Fariżej, mhux dejjem kienu jitħamlu imma xi drabi kienu jiftehmu bejniethom. Ja nisel il-lifat, min uriedkom li għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. Dan il-kliem ta' teddid u indirizzat l-aktar għalihom milli għan-nies għalkemm Luqa fil-Vanġelu tiegħu isa jindirizzali Ġwanni qed jgħidha għan-nies. In-nies kienu jmorru bi ħġarhom għand Ġwanni biex jagħmidhom u jgħidilhom ja nisel il-lifat. Qala Mattew idejjaq dan il-kliem ta' teddid għal Fariżej u s-Saduċej biss. Giuseppe Flavio fil-kitbiet tiegħu jgħid li kien hemm 3 gruppi, anzi jgħidilhom 3 setet filosofiċi fih dan il-Ġudajiżmu reliġjuż fi dak iż-żmien, l-Esseni, il-Fariżej u s-Saduċej. Kien hemm grupp ieħor illi aktar tard kienu assoċjati ma' Zealoti u fil-Vanġelu jissemma grupp ieħor l-Erodjani. Għalkemm il-Fariżej mhux dejjem kellhom nuqqas ta' ħbiberija lejn Ġesu, fil-fatt darba minnhom qalulu itlaq minn hawn għax Erodi jrid joqtlok. F'Mark il-Fariżej ma jieħdux parti fil-mewt ta' Ġesu, imma Ġesu xorta jħoss li għandu jikkritikawhom kif jagħmel f'San Mattew kapitlu 23. Preċiżament għaliex it-tmexxija reliġjuża tagħhom kienet ta' bilħaq suppost serja. L-oriġni tagħhom tmur lura lejn iż-żmien tal-Makkabej lejn is-sena 160 li jgħinu biex il-Ġudajiżmu jkun salvat, imma issa kienu saru riġedi u esklusivi ħafna. Fi żmien li qed jikteb Mattew kienu saru il-lut ewlenin li jopponu l-Kristjaneżmu u Mattew irid juri bil-qawwa li l-Kristjaneżmu u issa il-veru Iżrael. Is-Saduċej, il-grupp tal-qassisin frabta mill-qrib mal-Tempju, kienu implikati direttament fil-mewt ta' Ġesu. Bl-espressjoni nisel il-lifat li jissejjaħ il-xi ħadd lifa kien insult u kienet immaġni li tbeżżaq, meqjusa li kienet tista' tinħeba fid-dar u tixrob id-dem ta' persuna. Imma nisel il-lifat kien insult akbar, kien hemm l-idea antika fost il-Griegi u oħrajn illi l-lifat kienu qattila ta' ommhom. U allura b'dan il-kliem ta' insult juru l-aktar xejra morali għal ħażen. Meta sejħilhom l-isel il-lifat, Ġwanni kien qed jakkużawhom li huma qarrieqa u korrotti bħal profeti fl-imoddi, kif jgħid anke il-profeta Iżajja kapitlu 59. Il-korla li ġejja jew Alla li ġej inkorlat ifisser il-ġudizzju li jġib erda l-mitinbin li ma jindmux. U din hija idea bażika anke fi żmien il-profeti. Iżajja araw il-jum il-mulej qatt jasal kiefer, Sofonija jum il-mulej ta' korla dak il-jum. U Amos jaħasra għalikom li tixtiequ jum il-mulej. Jaħrab bħal meta wieħed jaħrab minn quddiem lil-jum u jiltaqa' miegħu ors, jew jidħol id-dar u jqiegħed idu mal-ħajt u jikdmu serb. F'Amos niltaqgħu għall-ewwel darba din l-espressjoni jum il-mulej li jimbagħad insibuha ħafna drabi fit-tradizzjoni biblika li trid tfisser li Alla jidħol fil-ġrajja tal-bniedem
biex iħallas il-ħżina jew jeħles lill-poplu tiegħu mill-ħakma tal-barranin. Imma mbagħad ħadet it-tifsira teknika tad-dera ta' Alla fl-aħħar tad-dinja li jagħmel ħaq minn kulħadd. Il-profeta jrid ifakkar li jum il-mulejwa tal-biża' minħabba id-dubiet tagħhom u n-nuqqas ta' ndiema u konverżjoni. Bl-użu ta' din l-immaġni, Ġwanni jipproklama li l-jum tal-aħħar żjara u fil-qrib jidher li Ġwanni ikkonċentra b'mod esklusiv fuq dan l-aspett ta' żjara bil-korla tant li baqa' mħasseb bil-ħidma ta' Ġesu u kien jeħtieġ spjegazzjoni biex jifhem jekk kienx hemm wiċċ ieħor fil-ħidma tal-Messija. Il-Messija li kellu jiġi kien imħabbar bħala wieħed qisu nar u ġudizzju, imma fir-risposta Ġesu juri l-ħidma tiegħu b'riferenza għal Iżajija li ma' ħidma twettaq il-profeziji messjaniċi. Ġesu iħalli barra l-allużjonijiet f'Iżajija li jirreferu għal korla u l-ġudizzju. Għamlu mela frott xieraq tal-indiema bl-użu tal-immaġni tal-frott tas-siġra kemm Ġwanni kif ukoll Ġesu jitolbu li l-ħajja tal-persuna tassew niedma tilħaq ta' bilħaq dan il-għan. Fi żmien Ġwanni l-idea ġenerali kienet fuq l-insistenza li l-indiema tkun murija fil-prattika. Ġwanni kien jafas li l-lut kollha kienu taħt il-ġudizzju li ġej u wieħed ma setax jappella għal karattru etniku jew għax għad-dixxendenza minn Abram biex wieħed ikun meħlus minna. It-tradizzjoni biblika diġà applikat din l-immaġni ta' siġra li qed tkun imqaxta jew maħruqa bħala ġudizzju u l-Battista iħeġġeġ għall-indiema li għandu jkollha bħala effett li wieħed iwettaq emejjel tajba bħala kontinwazzjoni. Is-siġra tagħmel frott tajjeb hija simbolu frekwenti, pereżempju l-ewwel salm, u bħal siġra mħawla ħdejn in-nixxijat tal-ilma li tagħmel frott fi żmienha u l-istess anke Ġeremija. Taħsbux li tistgħu tgħidu fikom infuskom għandna b'missier lil Abram għax tgħidilkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem u liet lil Abram. L-Iskrittura tuża il-frażi ġebel bħala simbolu għal poplu ta' Alla jew għal patt u s-semmija ta' Ġwanni ċertament fehmu dan il-kliem. Il-lut kienu jemnu li s-salvazzjoni hija garantita għal kull Iżraelita, imma s-salvazzjoni mhix ereditarja, mhux biżżejjed li tkun fiżikament membru ta' Iżrael jew skont il-ġisem dixxendent ta' Abram. Meta jgħid li Alla jista' jagħmel uliet Abram mill-ġebel qed jinsinwa illi d-dixxendenza skont il-ġisem mhijiex garanzija li wieħed ikollu sehem mill-barkiet imweda lid-dixxendenti ta' Abram. Ġwanni jwissil is-semmija tiegħu illi ma jieħdux for granted dan l-istatus tagħhom. Il-lut kienu jemnu li huma magħżulin f'Abram, imma Ġwanni jirrispondi li l-għażla etnika mhix biżżejjed biex tiggarantixxi salvazzjoni jekk din ma tkunx akkumpanjata mit-tjubija. Fl-aħħar mill-aħħar Alla m'għandux parzjalità etnika jew soċjali ma jħares lejn wiċċ ħadd, espressjoni li nsibuha kemm fl-Antik u fit-Testament il-Ġdid. Fil-kuntest ta' Mattew seta' jagħmel enfasi li Alla ried uliet li verament jimxu bħal patriarki mhux qattila tal-profeti bħal li fatt li joqtlu il-ġenituri tagħhom. Il-mannara diġà resqet ma' għerq is-siġra u għalhekk kull siġra ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċad u tinxteħed fin-nar. Is-sitwazzjoni kemm fuq livell nazzjonali u kemm spiritwali kienet tidher imqanqla u urġenti. U allura Ġwanni hawnhekk jerġa' jirritorna għal metafora tas-siġra. Iwissi li dawk li ma jagħmlux frott dalwaqt jitqaċtu l-barra. Il-mannara li nsibu anke paragun bl-użu tal-għodda fl-Antik Testament f'Iżajija iqaċċat il-frijej bil-mannara. Anke Ġeremija bil-mannara ġejjin għalih bħal dawk li jqaxtu s-siġar. U din hija frażi li Ġesu jerġa' jtenni, kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar. Ġwanni jipproklama li żmien tal-konverżjoni wasal u allura juża din il-metafora tas-siġra bla frott ħażina allura tkun imqaxta, kif ukoll kif jagħmel issa fl-aħħar vers
it-tiben mażul mill-qamħ, it-tnejn jispiċċaw meqruda kompletament fin-nar. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma l-indiema ma min ġej warajja waqwa minni u jien ma jistħoqlix inġorr il-qorq tiegħu u jammitkom bl-ispirtu u n-nar. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma l-indiema tammet babtizzejn tfisser ħasil bl-ilma permezz tal-immersjoni. F'Qumran kienu jwettqu din l-immersjoni ritwali, kienet rit legali ta' purifikazzjoni mhux bħala sinjal ta' konverżjoni, imma kienet tkun ripetuta kuljum. Il-Magħmudija ta' Ġwanni kienet tikkonsisti fil-ħasil bl-ilma iżda magħha żied l-indiema u l-istqarrija tad-dubiet. Kienet issir bħala sinjal ta' indiema bitħejja għaż-żjara eskatoloġika. Min ġej warajja waqwa minni u ma jistħoqlix inħoll l-qorq tiegħu. Ġwanni juri b'żewġ modi differenza kbira bejnu u l-Messija. Warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax qabli Ġesu jiġi wara Ġwanni il-pożizzjoni ta' dixxieplu lejn Rabbi. Imma fil-fatt huwa aqwa minnu allura Rabbi. U r-referenza għal qawwa tal-Messija tevoka Iżajja kapitlu 40 hawn Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Jahwe jiġi bil-qawwa meta jidher fil-miġja tiegħu. Ġwanni juża din it-tixbija tal-qaddej meħuda minn ċerimonjal antik tal-palazz il-sir li ġor il-qorq tal-Farawn. Il-profeti ta' Iżrael kienu jsejħu lilhom infushom bħala qaddejja ta' Alla. Ġwanni jiddikjara li ma jistħoqlux lanqas li jkun qaddej ta' dan li ġej warajh, lanqas għal dan ix-xogħol umli. Fil-fema antika tal-Mediterran kienet l-aktar xogħol umli li qaddej seta' jagħmel lil sidu kien jinvolvi s-saqajn tas-sid. Il-ħasil ta' saqajh, iġorr is-sandli jew il-qorq u jħoll il-qfieri tal-qorq. Għalkemm li malmin fl-antik kienu jistennew li d-dixxieplu jkunu għaddejja, aktar tard ir-rabbini għamlu eċċezzjoni. Waħda espliċita, dixxieplu m'għandux jieħu ħsieb il-qorq tal-imgħallem. Imbagħad fl-aħħar jgħid u jammitkom bl-ispirtu u n-nar. Ġwanni jiddistingwi l-magħmudija tiegħu li kienet għall-indiema bl-ilma fil-waqt ta' Ġesu bl-ispirtu u n-nar. U allura mill-punto di vista tal-komunità kristjana primittiva l-ispirtu u n-nar kienu mifhuma fid-dawl tas-simboliżmu tan-nar fit-tiswib tal-ispirtu fil-Pentekoste. Imma bħala parti bil-predikazzjoni ta' Ġwanni l-ispirtu u n-nar għandhom ikunu relatati mal-karatteristiċi ta' tisfija u tiġdid skont l-ispirtu profetiku. Meta jgħid Eżekjiel, tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom u nagħtikom qalb ġdida u roħ ġdida, jew inkella f'Malakija, għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi, isaffihom bħad-deb u l-fidda. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija tiegħu u jiġbor il-qam fil-maħżen imma it-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefiex. Il-ġudizzju imminenti, il-ħsat jipprovdi immaġni ta' separazzjoni fil-ġudizzju għażla bejn it-tajjeb u l-ħażin. Dan is-simboliżmu li jiderri insibuh anke f'Ġeremija, derrejthom bil-midra fi bwieb l-art u anke f'Iżajija. Arani jien nagħmel minnek romblu ta' dris, jaqta' kollu snien, intidres il-muntanji u tfarrakom, u l-għoljiet tagħmilhom tlief. Inti dderrihom u r-riħ ġorrom u r-rieflu ixerridhom. Ġwanni kien jistenna li dak li ma jagħmlux frott ikunu meqruda fin-nar qabel ma s-saltna imweda tkun imwafqa. Qed juża metafora komuni għall ġudizzju tal-aħħar tan-nar li jeqret kollox bħalma jgħid Malakija. Ara jum il-mulej dawk kollha li jagħmlu l-ħażen ikun tiben u l-jum li ġej qatt jaħraqhom hekk li ma jħallilhomx l-għajr u lanqas fera. Ġesu aktar tard juża din l-immaġni biex jagħmel enfasi illi l-ġudizzju jiġri wara li jinġabru il-ġusti fis-saltna. Juża l-parabola tas-sikrana. Fis-summarju biex nikkonkludu, fis-summarju tal-predikazzjoni ta' Ġesu u ta' Ġwanni,
it-tnejn ħabbru l-istess messaġġ, indmu għax is-saltna ta' smewiet waslet. Mattew fehem li l-komunità tiegħu tara il-predikazzjoni ta' Ġesu u ta' Ġwanni mudell għal predikazzjoni tal-komunità wkoll. Intom u sejrin xandru li s-saltna ta' smewiet waslet. Dan il-messaġġ iqawwil it-tajbin u jwissel il-ħżiena. Il-mulej mhux iħares band oħra f'dinja ta' inġustizzi, imma tiġi biex jidritta il-ħwejjeġ. Mela dawk li jemnu fit-twissijiet tiegħu għandhom iqiegħdu ħajjithom f'posta. Ħafna lud fil-Palestina kienu jistennew żmien ta' ġudizzju kontra l-ħżiena u ħelsien tal-ġusti. Oħrajn kienu jistennew ġudizzju fuq il-ħżiena biss f'Iżrael. Dan it-test li rajna jintroduċi lil Ġwanni jenna biex nilmħu il-kristoloġija fil-missjoni ta' Ġwanni. Lil dak li Ġwanni ħejja triq muħat għajr il-mulej innifsu. Il-qarrija ta' Mattew setgħu jifhmu li Ġwanni kien qiegħed iħejji triq għall-amana. U din hi r-raġuni aħħarija għall-urġenza tal-konverżjoni. Il-bniedem irid idur lejn Alla għax Alla nnifsu resaq lejn il-bniedem fil-persuna ta' Ġesu. Nistgħu ngħidu li l-iskop tal-konverżjoni u Alla li taraf lil Alla b'mod radikali, li tindirizza b'mod għal kollox ġdid il-ħajja lejn Alla. Il-Vanġelu mhuwiex ġabra ta' messaġġi imma persuna li qed tistaqsi biex tidħol fil-ħajja tiegħek. U quddiem dan il-Vanġelu tal-lum tat-tieni ħadd tal-Avvent ifisser tiftaħ il-bieb ta' ħajtek għal dak li l-Battista iddefinih bħala aqwa. Din l-idea kienet espressa ħafna mill-Papa Ġwanni Pawlu II, tibżgħux iftħu beraħ il-bibien għal Kristu. Ifakkarna wkoll fi kliem ta' Sant Wistin, nibża minn Alla li jkun għaddej. Mela ilqa' lil Kristu li jiġi għandek bil-kelma qawwija ta' salvazzjoni. Ejjew issew intennu flimkien it-talba li għallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, waqfilna Għafrilna id-nubit tagħna, bħalma aħna kol naħfru lil min ħati għalina, la daħalniex fl-ebda tiġri. Istaħlisna minn kull deli, missirna
il-golejma. Iberikkom għala li jista' kollox. Il-Missier, l-Iber u l-Spiritu Santu. Miġbura f'darek ġo Nazaret, smajt min ikellek ma tafx min kien. Slima Marija miegħek il-mulej, mimlija grazzja insessirom. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave. Ma nistax nifhem kif se jseħħ dan, la jiena veġni kif se nsirhom. Il-qawwa t'Alla iddellel fuqek, ħajsiru Alla dak li trid int. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave. U b'dak il-kant illi bih sellimna wkoll l-omna Marija propju meta ninsabu biss ftit tal-jiem il-bot mill-festa għażiża solennità ta' tnissil bla teba tagħha l-Immakulata Konċizzjoni, naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla illi permezz tagħha wassalnilkom il-lezzjo divina kif stajtu tinnutaw lezzjo tassew intiża dwar il-qari tal-Vanġelu tal-liturġija tal-kelma tal-lum it-tieni ħadd ta' l-Avvent imwassla lilna mill-Biblista Monsinjur Anton Mizzi. Aħna nirringrazzjawkom ħafna illi kontu magħna għal dawn il-momenti ta' riflessjoni, talb u kant. Infakrukom kif nagħmlu dejjem fil-sussidju bir-riflessjonijiet tal kuljum f'dan iż-żmien qaddis tal-Avvent illi tistgħu issibu anki online fuq il-paġna ta' Facebook ta' Dioċesi ta' Għawdex, Go to Diocese jew inkella wkoll fuq laikos.org. Intant natukom appuntament għal bħallum ġimgħa lezzju divina oħra minn Biblista ieħor mid-Dioċesi ta' Għawdex il-ħadd illi ġej fis-6:30 ta' filgħaxija jkun it-tielet ħadd tal-Avvent ħadd il-ferħ. Sakemm niltaqgħu dakinhar, aħna ma tfadlina xejn li nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba u minn qalbna kif nagħmlu dejjem awguri għal kumplament ta' Avvent qaddis.